Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħabha, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Ikel, ikel, ikel. Meta jkolli l-ġuħ nibda naħseb f'ħafna ikel. Ikel ta' kull tip. Ma ħej, mbagħad niftakar li qabel nibda niekol nifanga, għandi naħseb sewwa. Għax kontu tafu li kull meta nieklu xi ħaġa ġisimna jsir qisu magna. Ħafna organi ġo ġisimna jibdew bil-ħidma tagħhom, sakemm l-ikel li nkunu kilna jinqasam f'partijiet differenti. Ġisimna jieħu mill-ikel dak li kollu bżonn bħal ngħidu aħna in-nutrienti u l-minerali. Dak kollu li l-ġisem ma jkollux bżonn jeħles minnu. B'hekk importanti li naraw li dak li nieklu jkun sustanzjuż għalina biex b'hekk ġisimna jkun jista' jieħu mill-ikel dak kollu li għandna bżonn biex nikbru f'saħħitna. Żiżi u sħabha lesti mal-mejda biex jieklu. Baba preparatilhom l-ikel fuq il-mejda. Lestitilhom il-friket, is-skieken u li maqref ukoll. U preparatilhom dan il-buqar bl-ilma biex ikollhom xi xorbu wara li jimlew żaqhom bl-ikel. Ara daqsxejn, il-ħbib tagħna il-koll għandhom platti differenti x'jieklu. Żiżi għandha platt brodu sħun. Kika għandha platt spagetti bit-salsa ħamra. Nunu għandu insalata. U Tetu għandu platt int kejk se tiekol Tetu. Baba tkun pronta tneħħi l-kejk minn quddiem Tetu u tgħidilhom li dak il-kejk huwa l-ħin it-te u li waqt ħin l-ikel iridu niklu xi ħaġa aktar sustanzjuża u mhux ħlewwiet mimlijin zokkor. Minflok il-kejk, baba tnewwillu platt ravjul tal-irkotta. Il-koll jibdew jieklu flimkien. Żiżi qed tuża l-imarfa biex tiekol il-brodu. Kika qed tuża l-furketta biex iddawwar l-ispagetti u ttellaw mill-platt. Nunu qed jiekol l-insalata bil-furketta wkoll. U Tetu qed juża l-furketta biex iżomm ir-ravjun u s-sikkina biex jaqsmu min-nofs. Xi fuħ l-ikel, l-ikla tajba ħbieb. Allura, kif inkun naf li dak li qed niekol huwa tajjeb għalija? Sustanzjuż. Emmi, din il-kelma hija tassew importanti. Xi tfisser eżatt sustanzjuż? Ikel sustanzjuż huwa ikel li fih ħafna nutrienti u li huwa tajjeb għal saħħitna. Tridux nilagħbu logħba. Se nurikom xi stampi ta' xi ikel. Jekk taħsbu li huwa ikel sustanzjuż, se tagħmlu hekk. U jekk taħsbu li huwa ikel li mhux daqshekk sustanzjuż, se tagħmlu hekk. Tlaqna. It-tuffieħa. It-tuffieħa hija sustanzjuża jew mhux daqshekk sustanzjuża? Ekku, it-tuffieħa hija tassew sustanzjuża. Infatti il-frott u l-ħaxix kollu huwa sustanzjuż u importanti ħafna għal saħħitna. Il-yogurt. Il-yogurt huwa sustanzjuż jew mhux daqshekk sustanzjuż? Ekku, il-yogurt huwa wkoll sustanzjuż. Dan il-pakkett tal-ħelu huwa sustanzjuż jew mhux daqshekk sustanzjuż? Ekku, mhuwiex sustanzjuż, dan il-pakkett tal-ħelu ma tantx hu tajjeb għal saħħitna għax fih ħafna melħ. Mela allura nistgħu nikluh biss xi kultant. U dan il-ġelat? Il-ġelat huwa sustanzjuż jew mhux daqshekk sustanzjuż? Ekku, il-ġelat ukoll ma tantx hu tajjeb għal saħħitna għax fih ħafna zokkor. B'hekk l-aħjar li nikluh biss xi kultant. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.